Hemm nies li jridu jagħtu dik it-tama. Bid-donazzjoni tiegħek inti tkun qed tara li kull min ikollu bżonn isib lil min jgħinu jimxi il quddiem. L-sfidi li ġabet magħha l-imxija tal-COVID-19 bdew il-bidunet iħallu impatt fuq in-normalità li xi darba konna imdorrijin biha. Bil-Fondazzjoni Richmond siedet is-servizzi brabta mas-saħħa mentali tan-nies biex kemm jista' jkun tgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn. Bil-Fondazzjoni tikkonferma li fl-aħħar xhur kellna żieda astronomika fit-talbiet għall-għajnuna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Fondazzjoni Richmond ikkonfermat ukoll li kien hemm żieda f'talbiet għall-għajnuna bin-nies kull ma jmur jirrikorru għal din il-fondazzjoni. Infatti f'kummenti li tat in-Net News Stefania De Mexant, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, tħares lejn is-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna u l-ħidma li jitwettaq din l-entità. Issa qegħdin naraw żieda kbira fil-każijiet eċċezzjonali jiġifieri u aħna qegħdin imbagħtu biex inlaħqu ma' din id-domanda. Numru ta' nies jiġu għal servizzi tagħna li huma b'xejn u dawn qegħdin jiżdiedu xahar fuq xahar. Ovvjament is-servizzi tagħna huma professjonali, allura il-professjonisti jridu jitħallsu. So hemm il-pagi illi dejjem iridu joħorġu, qegħdin inżidu fil-professjonisti biex nippruvaw nlaħqu mad-domanda, però aħna mhux bħal business, meta iżżid ix-xogħol, il-business iżidlu l-profitt. Aħna meta żżid ix-xogħol jiżdiedu l-ispejjeż. Jaqaltilna li sfortunatament fl-aħħar snin rajna wkoll żieda fl-użu ta' drogi kemm leġġeri u anke qawwija u li qed iwasslu wkoll għal problemi ulterjuri fis-saħħa mentali tal-individwu. Ovvjament nintaqgħu wkoll ma' nies illi ċertu droga twassalhom għal problemi ta' saħħa mentali. Jiġifieri dan hemm ħafna riċerka fuq dan u nies li huma esperti fil-psikjatrija jalmuna l-impatt ta' drogi fuq il-kriżijiet ukoll ta' saħħa mentali. Il-Fondazzjoni Richmond qalet li fl-aħħar sena u nofs kien hemm żieda ta' 500% għall-għajnuna mis-servizz 1770 kien hemm żieda ta' 900% fejn jidħlu laqat mal-pazjenti wiċċ in wiċċ fl-aħħar 6 xhur filwaqt li rduppjaw it-talbiet tat-terapija. Dawn is-servizzi żgur mhux forsi jirrikjedu ħafna finanzi fin il-Fondazzjoni għamlet minn kollox biex issaħħaħ dan is-servizz. Iżdissa qed tappella l-pubbliku biex jgħin f'kampanja kemm ta' ġbir ta' fondi iżda kif ukoll biex persuni jkunu jistgħu jagħtu daqqatit. Il-kampanja jistgħu jidħlu fil-website tagħna www.richmond.org.mt u hemm il-kampanja Gift of Therapy. Għati ir-rigal tat-terapija u hemm diversi modi kemm bit-telefon, kemm bl-SMS, kemm jistgħu jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom hemmhekk. Volontira iva, jekk xi ħadd jixtieq illi jenna permezz ta' ftit sigħat ta' volontarjat, aħna jkollna diversi openings u napprezzaw l-għajnuna ta' kull min jixtieq jenna. James Aronellu, Net News.